Selmulkom nilqawkom għat-tifħir ta' sbieħ il-jum. Illum ser nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija f'jum is-Sibt u s-salmi huma tat-tieni ġimgħa. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru l-mulej Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata s-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-orjiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Ejjew inqimuh ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tarmela tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-ħadab tiegħi, ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija, nifirħu u nfaħru l-mulej Alleluja. Verġni mbirka li bimħabtek, isek kewba tiddi floli, fuq dill-art għalina msejkna inti lajn tal-ħajja u t-tama. Sit ħanina u kbira tagħna, inti tista' tmiss qalb ibnek, hekk li hu jismana dejjem, jekk nitolbu b'tama sħiħa. Bitjubitek tersaq lejna, qabel nersqu lejkom ħelwa, u kull waqt issawwa fuqna dak li ju taġit għalina. Kbir u l-ġieħ li xtaret fuqek, daqshekk kbira l-ħnina tiegħek. Inti l-ġabra ta' kull tieба u l-ħolqien u moni bija. Lill-Missier ħanin infaħru, lill-Ispirtu u l-Libnek, li bħal flibsa kollha ġawar, taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Inxandru fil-għodu t-tieba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħru l-mulej, li nannu lill-ismek inti l-oli. Inxandru fil-għodu t-tieba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Fuq l-10 kordi u fuq l-arba u bid-daq taċ-ċetra. Għax int mulej ferraħtni b'emilek, għal emili dejk jinnanni bil-ferħ. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijietek. Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx u li blaħ ma jifhimhomx. Imqarjek iħaddru bħal ħaxix il-ħżiena u jwardu dawk kollha li jagħmlu l-ħażen. Il-kollha jinqerdu għal dejjem, imma inti mulej għal dejjem fil-għoli. Għax l-dewwa tiegħek mulej, l-dewwa tiegħek jintilfu, jitferxu dawk kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma li daqs gendus saħħaħtni, żejti fuq sawwabt li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-dewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber, imma ħawlin f'dar il-mulej, iħaddru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fi xjuħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġustu il-mulej blata tiegħi, u ebda għerq ma jinsab fih. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inxandru fil-għodu t-tieba tiegħek mulej u bil-lejl il-fedeltà tiegħek.
Għarfu il-kobor ta' Alla tagħna. Għatu wibden smewwiet għassa nitkellem, ħatisma l-art il-kliem ta' fommi. Ħajinżel ta'limi bħax-xita u kliemi bħal qtar tan-nida. Bħal irxiex fuq raba jħaddar, bħal bexxa xita fuq il-ħxejjex. Jien isem il-mulej se nxandar, għarfu l-kobor ta' Alla tagħna, u l-blata tagħna perfett temilu, u ġusti triqatu kollha. Ta' kelmtu Alla u ma jqarraqx, u Alla ġustu sewwa. Ġiebu ruhom ħażin miegħu, mhumiex iżjed uliedu, minħabba l-għajb tagħhom kollu u tawix dan in-nisel. Melek lil mulej tafulu, ja poplu iblaħ u bla għaqal, mhux hu missierek li nislek, di sawrek u għamlek poplu. Ftakar fil-jiem ta' dari, qis is-snin u żmien li gerbeb, staqsil missirietek u jurik, li xjuħtijek u jgħidulek. Meta Alla li tal il-ġnus artijietom u firret il-bnedmin minn xurxin. Għata l-limiti tal-art lil-popli, skont il-għatta u li talla. Imma sem il-mulej u l-poplu tiegħu, Ġakob il-wirt li messu. Fart imwarba ma risibu, f'deżert waħxi u blaqis. U għat madwaru u għalmu, u ħarsu bħal ħbub għajneħ, bħal malajk l-bejt tat-tajjar u tisseqqer fuq il-friħ tagħha. Ekku għal-ġwienaħ firex, ħadu u ferħu fuqhom u refgħu fuqhom. Il-mulej waħdu kien il-mexxej tiegħu, ma kellux miegħu Alla barrani. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għarfu il-kobor ta' Alla tagħna. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Int qed is-sebħ tiegħek il fuq mismewwiet. Int is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġib fix-xejn l-għadu il-min iqum kontrih. Iħares lejn ismewwiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li jint qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftaħar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih, ftit inqas mill-Allata miltu, biż-żebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejk qedlu, in-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari. La safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm hu kbir ismek mulej fl-art kollha. Meta waslet il-milja ta' żminijiet, Alla bagħat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Wara it-twelid ta' Marija, bqajt verġni bla mittifsa. Alla itlob għalina, bqajt verġni bla mittifsa. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Wara t-twelid ta' Marija, bqajt verġni bla mittifsa. Imbirka int verġni Marija mill-mulej Alla l-oli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur jifdi l-poplu tiegħu. Waqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi, fomm il-profeti għaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħallef l-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli
għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka int Verġni Marija mill-mulejja l-għoli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni, infaħruh u nitolbuh, tidħol għalina quddiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lil ommok minn kull teba ta' dnub. Żomna safja u imbeda mid-dnub. Feddejtan int għamilt lill-Verġni bla teba Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern, int għallimt l-ommok tażel għalija s-sem it-tajjeb. Għatina li nagħmlu bħala billi nfittxu l-ikel li saħħaħna fil-ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten, intrid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sejt is-sema u l-art intqed lil Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għamel li jkun nistħoqilna nissieħbu magħha bil-glorja tal-ġenna. U issa irresqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobż ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U għalli għafmana bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-om qaddisa talla, bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefaw meħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Spiritu tal-mulej et jistri fuqi. Spiritu tal-mulej
نوصل بشارة طيبة بشارة هيليا للفايرين فرج وسليم هلسي لليم ياسرين l'Spiritu tal-mulej et jistri fuqi ħanati xida ħajja ta' twemini jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li żbaħ aħbar jissaltna ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hu tal-eżis l-om edin offridi l-Qoddisa għal-Ruħ Karmelo u Tessi Galja. Biex nitħejju tajb għal dal-misteru li jissa edin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li bentijek qabel ma tela s-sema, oġbu jitwilet, iwiet l-Ispiritu Santu lill-Apostli. Għamel li kif huma rċivew kull xorta ta' doni, ħalli jxendru it-talim tas-sema, hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-doni tal-Ispiritu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li għadda ftit ta' żmien f'Antijokja, Pawlu tela u għad idur minn post tal-ieħor fl-art tal-Galazja u ta' Friġja, iwettaq lid-dixxipli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollu wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref l-Iskrittura. Kien mallem fi triq tal-mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Kristu. Għad li kien jaf biss bil-mamudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem biqlubija kbira fis-sinagoga. Prixxilla u Akwila semoħ, ħaduh magħhom u fisrulu triq ta' Alla iktar bir-reqqa. Billi juri timur l-Akajja, laħu għamlulu l-qalb u kidbu lid-dixxipli biex jilqgħuh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu hemmnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħal il-lut quddiem kulħadd billi jurihom l-Iskrittura li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċaxfu jdejkom, għajtu bleħen ta' feħ lil Alla. Għax il-mulej l-għolju tal-biża', Sultan kbir fuq l-allat kollha. Għax Alla s-Sultan tal-art kollha. Għannulu bis-sena għanja sħiħa. Saltan Alla fuq il-ġnus kollha. Joqgħod Alla fuq it-troni mqaddes tiegħu. Jinġemgħu l-kbarat tal-popli, mal-poplu ta' Alla ta' Abram. Għax ta' Alla huma l-kopijiet tal-art, huma fil-għoli fuq kulħadd. Alla is-Sultan tal-art kollha. Alleluja, alleluja. Ħriġt minant il-Missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli id-dinja u mmur għand il-Missier. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom kull ma titolbu lill-Missier f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ.
Dan għettulkom bit-tixbijat, għax għad tasal sija meta ma nkellimkomx aktar bit-tixbijat, imma bil-miftuħ inħabrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li jien nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom, billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jien ġej mingħand il-missier. Ħriġt mingħand il-missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ekħut il-Eżis qegħdin fin-novena tal-Ispiritu Santu, dawn huma jiem ta' tħejjija. Jum ta' tħejjija biex aħna nistiednu lil dan l-Ispirtu talla ikompli jinżel fina. Kif rajna mill-qari tal-lum anke fil-Knisja tal-bidu, dan l-Ispirtu kien jaħdem f'kull individwu b'mod differenti. Persuna li konvertiet, li raw s-sabiħ tagħha u baqgħet bimħeġġa x'għandar il-Vanġelu. Ħafna drabi dan is-sens ta' spirtu, dan is-sens ta' ħajja immexxija mill-Ispirtu, forsi aħna tfinnieh permezz tal-istess użanzi, ta' drawwiet, tal-kultura. Tfinnieh ukoll minħabba l-astana jew in-nuqqas ta' interess fil-ħajja spiritwali. Jista' jkun li mhux tortana li d-dinja fgatulna għax kienet organizzata ħafna biex teħdolna kull sekonda. Però issa hu żmien it-tajjeb. Anke l-fatt li l-moviment tagħna u limitat għandna ċans nirriflettu. Għalhekk jew inkomplu din in-novena tal-Ispiritu Santu. Għal min ma bediex jagħmel xi sforz żgħir imqar seba' glorja lill-Ispiritu Santu qabel jorqod, imqar xewqa inżel Spiritu fija mhux għal ġid tiegħi imma għal ġid tal-oħrajn. Nistgħu nkompluha. L-Ispiritu mhux se joqgħod jara l-ġranet, ejjew ma ħallux ix-xitan iqarraq bina u jgħidilna issa ma bdejx tagħmel xejn. Ejjew nitolbu l-mulej u l-Alla l-missier jagħtina l-grazzja biex din is-sena verament nittalbu l dan l-Ispirtu ħalli jinżel f'kull wieħed waħda minna. Imbagħad il-frott narawh. Hekk bħalma xejn tħawwel siġra il-frott taraħ wara żmien, hekk ukoll jista' jiġri fil-ħajja tagħna. Nistiednu l-Ispirtu Santu u nħallu dix-xewqa tinżera fina, imbagħad il-frott jagħmlu hu meta jritu u x'ħin iritu. Wara kiew issa resqu talbna l-missiera tas-sema. Talbuk Missier Ħanin għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti għall-Knisja, jekk nitolbuk fuq aktar l-Ispirtu qaddis tiegħek biex koll l-Ispirtu tiegħek li jmexxija u mhux il-mentalità tad-dinja. Talbuk Missier Ħanin ukoll għall-mexxija tal-pajjiżi u dawk kollha qegħdin jieħdu d-deċiżjonijiet mod speċjali f'dan iż-żmien sensittiv. Ħallihom u imlihom bl-Ispirtu qaddis tiegħek Missier Ħanin biex id-deċiżjoni tkunu dejjem favur il-verità u favur il-bniedem u mhux b'interessi oħrajn. Nitolbu għal dak kollha li qegħdin ibatu, mod speċjali għal dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Talba tara dil-ħajr li ibnek għamilek xinofra ġismu u demmu kol fi sagrifiċju mdemmi tal-Kalvarju u missier Alla jinrodu lek ħaj fi talba eukaristika ta' ibnek ma' udi
fis-sagrifiċju tal-Kalvarju. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu. Aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej tiegħek u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iż-żaffer ħakbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u li reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'da l-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bleda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġ reġrat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Karmelo u Tessi, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midrub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jissaldna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Mulej Ġesu Kristu li għet l-apostli tijek nħallilkom islim, natikom islim tijaj, la tħares lejn nubitra, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jintrit fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-muħna li l-qalbna bizmi, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-ruħna Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċilar fejja minna l-mar, fejja ħina Wejju issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jindej nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħadna mulej id-don ta' sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibna kornalna nagħmluh b'tifkira tiegħu, ikun jiswilna ħanikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. Wajja issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu għat-talba li talbitna jistess minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' namma. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' namma. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' namma. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
sebadoni in mitil emilia tal-missir minnum wiet fikler fil-snamonija ixel bidaw li senesi kebbest il-ħlub li mħabba u saħdan ġisimna bil-mart li fih jitrabba bot minna zom li